candlelight flickers into darkness. Oh, I can count on you. Immagina, int bil-qeda fil-klassi u l-allim tiegħek jitkellem dwar l-istorja tal-esplorazzjoni tal-ispazju. Isemmi l-kelma rocket. Is-sibijiet tiegħek jibdew jitilqu. Tibda taħseb dwar rocket li darba bdejt bil-blocks, imbagħad minn hemm tiftakar il-mawra fil-Mużew tax-Xjenza. Daqqa waħda. Ħsieb ieħor jiġi f'rasek. Kemm ikun diffiċli li nibni rocket żgħir li verament itir. Qabel ma tinduna, int mitlu fid-dinja ta' mistoqsijiet u ideat kompletament maqtuf mill-klassi. Il-vuċi tal-għallim isir ħoss imbiet sakemm tisma' ismek. Qiegħed tagħtik qas jistaqsik. Interġa' lura fil-klassi, iżda l-dawk il-ftit mumenti kont imbiet għal kollox. U ħadd ma kien jaf li għal dik il-minuta ma kontx fil-klassi. Kont fuq l-aħbarijiet. Tippreżenta l-ewwel rocket spazjali tiegħek lid-dinja. Dan huwa kif jista' jħossu xi ħadd b'ADHD. Meta kelma jew ħsieb wieħed jibgħat il-moħħ fuq vjaġġ inkredibbli. L-ADHD taffettwa l-mod li naħsbu nifukaw u naġġixxu. Imma l-ADHD hija differenti għal kulħadd. Xi kultant faċli tiffoka. Ma xi drabi oħra tipprova kemm tipprova moħħok imhux imkien ieħor. Biex ikunu jafu li għandek l-ADHD, iridu jieħduk għand psikologa. Meta jkunu jafu li għandek l-ADHD jistgħu jgħinuk aħjar. Xi kultant issibha diffiċli biex tara fid-differenza bejn is-sintomi ta' trauma u ADHD. Minkejja dan huwa xorta importanti li nieħdu ħsieb l-ADHD wkoll. Għalija l-inżomm l-attenzjoni hija ħaġa waħda verament. Diffiċli. L-affarijiet ta' madwar jiddistrattawni, anke li żgħar hosts, emozzjoni jew ksib. Kultant inkun impulsiv u dawn mhux dejjem inkun l-aħjar għażliet. Il-klassi xi kultant inħoss li mhux qed nisma' għalkemm verament irrid tisma' mhux għax ma jimpurtanix. Huwa bħalkejk u moħħi jiddeċidi li jiffoka fuq xi ħaġa oħra. Ġieli t-teachers ikunu strett u ma jifhmux id-diffikultajiet tagħna u nibda nħossni naqra frustrat. Meta xi għallim jgħajjad mal-klassi, aħna tal-ADHD nieħduha iktar personali mill-oħrajn. Meta tfal isibu min jifhimhom u jemmen fihom, iħossuhom iktar inklużi u jagħmlu l-almu tagħhom. Pimpinġi, imma kultant huwa diffiċli li nispiċċa xogħol tiegħi għax nistixkel fin-nofs. Nibda b'idea waħda, imma mbagħad tinbet oħra f'moħħi u qabel ma niduna għandi tliet tiżinji mhux lesti. Kultant jkolli bżonn ninsaqla nrabbel l-lapjes jew nbandar saqajja. Dan jgħinni nisma' u nfoka anke meta jidher li minis. Jiena nemmen li importanti ħafna li l-edukaturi jifhmu li t-tfal kollha jibnu relazzjoni sejf magħhom u jaddattaw il-metodu tat-tagħlim skont il-bżonnijiet tagħhom. Il-logħob tal-futbol jgħinni nuża l-enerġija żejda u narani nifoka aħjar wara. Meta nuża l-enerġija tiegħi ikun iktar faċli biex noqgħod bil-qiegħda u nifoka fuq affarijiet oħra. Huwa bħalik kieku moħħi għandu bżonn dak ir-riegħu. Meta nilgħab l-isport inħoss li nista' nuża l-enerġija tiegħi aħjar. Hawn ħafna tfal iħobbu jilagħbu bil-computer u xi kultant jgħattaw sħin ġewwa u hawn minnu bħali ma jibżax u jipprattika sport estrem bħal trial moto, upsailing, skateboarding, free climbing u hekk. Qed imma l-isport xi kultant drama kant warti jgħin l-isfar bl-ADHD iħossuhom tajbin fihom infushom. Bħala ġenitur jista' jkun diffiċli tkun taf kif tista' tgħin lill-ibnek jew bintek meta jħossuhom mhux f'postom. Irid inkun hemm għalihom, imma xi kultant minħabba ADHD isiba diffiċli li nkun naf x'għandhom bżonn f'dak il-mument. Kull ġurnata hija differenti. Ipprovajna diversi modi biex ngħinu. Xi drabi l-isport jgħin, xi drabi l-pawżi waqt il-homework. Sibna li dak li jaħdem ġurnata jista' ma jaħdimx l-għada għax l-emozzjonijiet ikunu differenti. U l-emozzjonijiet huma ħaġa kbira fl-ADHD. Trid tkun flessibbli u ssib dak li jgħin f'dak il-moment. Ħafna drabi l-adulti jirrabjaw ma' tfal minħabba l-inġieba tagħhom, però mhux dejjem jistgħu jikkontrollaw is-sintomi tagħhom. Anke bħala adult, għad nirrid insib mod kif nimmaneġġa l-ADHD. Din ma tisparixxix, tgħallimx strateġiji matul iż-żmien.
tal-libd il-fittax il-nist ta' madwari l-rafda biex jiejnuni jek neħel fliqet namel għax ma nafxan di bżon biex nibda għandi strategi imma l-ADHD xi ħaġa li għaddi naħdem fuqha kuljum. Tal-libd nuża l-ADHD tiegħi biex noħroġ b'idea ġodda u biex nibqa' nimbotta l-limiti b'modi li oħrajn, forsi ma jaħsbux fihom. Għalija l-kantu u l-mużika kienu mezzi fejn nista' nesprimi ruħi u ħafna ħafna ħjar. Support adekwat, it-tfal bl-ADHD jmorru tajjeb permezz tal-isport jitgħallmu teamwork u jkabbru l-konfidenza. Billi nifhmu nappoġġaw u kultant nagħtu ftit aktar għajnuna, it-tfal bl-ADHD jistgħu jagħmlu affarijiet aħjar. Mhuwiex li nbidlu minhuma, imma li ngħinuhom jifhmu kif iħadmu moħħhom aħjar u kif joħorġu il-potenzjal kollu tagħhom. Huwa importanti li naqsmu l-informazzjoni korretta dwar l-ADHD, għax l-istess nuqqas ta' informazzjoni ġib magħha stigma u tista' sservi wkoll ta' dannu flok ta' ġid. Li taraf kif tħaddan is-sintomi tal-ADHD ser jiffaċilita għalek il-ħajja tiegħek għaliex ser tikseb il-potenzjal kollu u ser tilħaq il-miri tiegħek. Għal aktar għajnuna mur fuq il-paġni ADHD Malta fuq il-medji tal-medja soċjali. Oh, I do. When I'm down and I was staring.